Il-familji kollha b'żewġ titfal taħt is-16-il sena fejn minn tal-inqas ġenitur wieħed jaqla paga minima illum kollha kemm huma jgħixu l fuq mill-livell ta' faqar hekk kif stabbilit mill-Caritas. Filwaqt li kważi l-familji kollha bi tliet titfal ukoll tollew il fuq mill-livell tal-faqar. Ħabbar dan il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia f'konferenza tal-aħbarijiet fejn spjega kif it-twessieħ u żieda tal-benefiċċji qed jinċentiva iktar nies biex jaħdmu u joħorġu lilhom infushom u lill-familji tagħhom mir-riskju tal-faqar. Miżuri li wkoll qed jilħqu l-miri biex fi żmien 3 snin it-tfal kollha f'familja fejn minn tal-inqas taħdem persuna waħda ikunu ħarġu mill-faqar. Il-Ministru Farrugia spjega kif permezz ta' twessieħ tal-in-work benefit u t-tapering tal-benefiċċji jekk kif imħabbar għal budget ta' din is-sena, issa iktar persuni qed jibbenefikaw u jikkwalifikaw għal dawn il-benefiċċji. Għalkemm innota kif għatu ma bosta li mhumiex konxi li jistgħu jibbenefikaw minnhom. Sa Diċembru li għadda n-numru ta' benefiċjarji tal-in-work benefit kien 2225, qabża ta' kważi 900 fuq Diċembru tas-sena ta' qabel. Min-naħa l-oħra f'Diċembru 2016 kienu 2480 dawk li bbenefikaw mit-tapering tal-benefiċċji, żieda sostanzjali fuq l-1731 tas-sena ta' qabel u l-ftit inqas minn 500 li bbenefikaw fl-2014. Issa fil-miżuri għal budget 2017 dawn il-benefiċċji twessaw u bekk iktar nies jikkwalifikaw għalihom. L-in-work benefit jingħata lill-applikanti li għandhom u li taħt 23 sena jgħixu fl-istess dar u qegħdin jaħdmu jitħarġu jew jistudjaw. Dan fl-aħħar budget ra twessieħ tiegħu biex idħul massimu biex jingħata l-benefiċċju għal koppja li jaħdmu tnejn tela minn 20,400 euro għal 24,000. Għal koppja fejn taħdem persuna waħda biss idħul massimu tela minn 13,000 għal 16,500 euro. U għal ġenitur waħdu li jaħdem tela minn 15,000 għal 16,500 euro. Żdiedu wkoll ir-rati massimi li jingħataw. Għal koppji li jaħdmu tnejn din telet minn 1,000 euro għal 1,200 euro fis-sena. Għal koppja fejn taħdem persuna waħda biss telet minn 150 għal 350 euro. Għal ġenitur waħdu li jaħdem telet minn 1,200 euro għal 1,250 euro. Farrugia qal li din l-inizjattiva flimkien mat-tapering tal-benefiċċji qed jissaħħu u jitwessaw bilan li jissaħħaħ il-kunċett ta' making work pay. Biex kemm jista' jkun nollu id-differenza u nżidu differenza bejn min qiegħed fid-dinja tax-xogħol u bejn min qiegħed fuq benefiċċji soċjali ħalli jitħajru jidħlu fid-dinja tax-xogħol biex ikunu huma stess jistgħu joħorġu lilhom u lilhom mill-faqar, jinvestu huma stess biex meta huma jiġu biex jirtiraw ikollhom pensjoni kontributorja, ikollhom pensjoni diċenti li jkun jistgħu jgħixu kwalità ta' ħajja tajba.